Il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea ġiet stabbilita fl-2009 bit-Trattat ta' Lisbona. Il-pajjiż jara li x-xogħol il-Kunsill ikun qiegħed isir. Il-Presidenza taħdem fuq bażi ta' rotazzjoni kull 6 xhur bil-pajjiż li jkollu l-Presidenza kbir jew żgħir ikollu opportunità biex jinfluwenza l-aġenda tal-Unjoni Ewropea. Min ikun fil-Presidenza jmexxi l-laqgħat kollha tal-Kunsill bl-eċċezzjoni tal-Kunsill tal-Affarijiet Barranin. Dan jitmexxa mir-rappreżentant għoli tal-Affarijiet Barranin Federica Mogherini. Il-Presidenza tirrappreżenta wkoll il-Kunsill fir-relazzjonijiet ma' istituzzjonijiet oħra tal-Unjoni Ewropea. Dan japplika primarjament ma' relazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea u l-Parlament Ewropew biex jilħqu ftehim fuq il-files leġislattivi. Il-Presidenza ma tkunx biss responsabbli mill-laqgħat li jsiru fil-pajjiż, fil-Kastana, fil-Belt Valletta, iżda anke minn laqgħat oħrajn li jsiru fi Brussell jew f'pajjiżi oħra. Il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea ma ssirx f'iżolament. Pajjiż jibni fuq il-ħidma ta' pajjiż ieħor biex ikun hemm iktar kontinwità u x-xogħol ikun wieħed iktar effettiv. Għalhekk jinħoloq dak li jsejjaħ trio fejn pajjiż jibni fuq ieħor. It-trio ta' Malta u magħmul mill-Olanda li kellha l-Presidenza bejn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra, is-Slovakkja li żammet il-Presidenza sal-aħħar tas-sena u Malta li ħadet it-tmur fil-bidu tal-2017. Flimkien ma' dawn il-pajjiżi ikun sar programm ta' 18-il xahar fit-tmexxija biex imbagħad kull pajjiż jidħol fiktar dettal għal matul il-Presidenza tiegħu. Meta fasslu l-programm ta' trio, it-3 pajjiżi kienu mnebħa minn 5 prioritajiet fl-Aġenda Strateġika tal-Kunsill Ewropew. Minnhom imbagħad Malta ħarġet 6 prioritajiet.